Għana jidilku, mej, darba kon tanti tabib u forsi kelli daw kil 11-12 sena zaq ma niftakarx. U kien emis, injection minn dawaw tal-ktib tom li kollok minn tal-ktib. U jiena minn dejjem, xie booster xaħġek, u jien minn dejjem kelli l-bizal l-injection. Jien meta kienu jgħidu booster, tiftakru l-booster tal-television. Kienet tgħid li issa appuntu l-booster, u jien booster huwa dak tat-television għalija, madu fiħamlu l-booster. Kompli, sorry. Ċikku għal blu. Insomma, kontilni nistenna ġifiri fil-kju u l-poliklinik li stessa x'tmur hemmhekk biex. Fuq fejk tmur, mosta. Jien il-mosta. Mosta jkun hemm in-nies. Biex ikun ġitta jkun hemm in-nies. Biex ikun imis-second, insomma, u fl-aħħar xin mess li tant kemm bżajt, ma bżajt, nitlaq niġri. U niġrilu mal-kamra tabib iġru għarajja u xiafani. Mux biċċajt u jinn niġri u iġru għarajja. Umbat għabbistilu għafna għalli jekk set komplet iġri, mux set uħoda. U ma tajli jisbicċa. U ħattan bat. Ma tajlek. Kallum il-ġurnata. Tlaqt il-barra, mbat għarġajt mort nuħoda. Dakinar martix, kelli us għanti. Ħarba tamaja. Għajċ kem ġrejt, u jġru għarajja u kien l-istess fiħna għarajk.